Malta qed tibki 3 vittmi oħra tal-coronavirus biex issa total ta' vittmi tal-imxija tela għal 180. L-ewwel każ imħabbar kien ta' raġel ta' 79 sena li kien ikkonfermat pożittiv għal COVID-19 fit-30 ta' Novembru. Fit-tieni każ anzjana ta' 90 sena kienet ikkonfermata pożittiva għal COVID-19 fit-3 ta' Deċembru. Dawn iż-żewġ fatalitajiet seħħew it-tlieta fl-isptar Mater Dei. Fit-tielet każ mara ta' 75 sena li kienet ikkonfermata pożittiva għal COVID-19 fil-11 ta' Novembru mietet l-erba' fl-isptar Mater Dei. U fl-aħħar sigħat tħabbar li nstabu 112 każ ġdid ta' coronavirus f'Malta fil-waqt li bejn it-3 u l-4 fiqu 96 persuna. Dan ifisser li issa t-total ta' każijiet attivi reġa' tela għal 1672 bit-total ta' dawk li fiqu issa huwa dak ta' 9372. Il-każijiet li kellna minn Marzu l-hawn telaw għal 11,632. Mill-każijiet li tħabbru it-tlieta nstab li 15 il-każ kienu fost qraba ta' nies li kellhom il-virus, 9 każijiet minn fuq il-post tax-xogħol, 2 każijiet ta' nies li kellhom kuntatt dirett ma' nies bil-virus u 2 każijiet minn avvenimenti soċjali. Dan ifisser li 21 każ kienu sporadiċi u ma jafux minn fejn laqtu il-virus. Intant minkejja il-ħwienet u n-negozji jaraw beħ aħjar fix-xahar ta' Diċembru, xorta waħda l-beħ mistenni jkun inqas minn dak tas-sena li għaddiet. Dan intqal mill-kap eżekuttiv tal-Kamra tal-SMEs Abigail Mamo f'kummenti lil Malta Independent. Mamo spjegat li xi negozjiet ibatu aktar minn oħrajn u fakkret fl-effetti li qed ikun hemm inkluż fuq l-istabilimenti tal-ikel u x-xorb. Meta tikkunsidra l-fatt li hemm kważi 500 ħanut li jservu bix-xorb alkoholiku, dawn sofrew l-akbar daqqa u għadhom sissa jesperjenzaw it-telf. Il-Kamra tal-SMEs qed tistma' li n-negozju fi żmien il-festi jaf jaqa' bin-nofs.